Bosta msieħba soċjali jidher li laqgħu l-aħbar imħabbra mill-Prim Ministru li l-Gvern se jkun qed jestendi l-għajnuna tiegħu fil-ħlas tal-pagi u l-iskadenza tal-vouchers ta' €100 sal-aħħar ta' Ottubru li ġej. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, Joseph Buġejja, spjega kif din l-aħbar hija waħda pożittiva e kif ser tassigura li la darba kollox jerġa' lura normal l-andament ekonomiku jerġa' jirpilja. Ħareġ biċ-ċar li l-għajnuna l-Covid Weight Supplement salvat eluf ta' impjiegi u eluf ta' impjiegi eluf. Tkellimna wkoll mal-awtoritajiet fejn ridna u sħaqna li dawn għandhom jitkomplew minħabba l-fatt li l-industrija tat-turiżmu ma kellha setbacks oħrajn li ma kinux jiddependu biss minn Malta imma anke minn barra. Is-Segretarju tal-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering, Matthew Patch, spjega kif l-għajnuna fil-ħlas tal-pagi hija kruċjali sabiex jonqos l-impatt li l-pandemija kellha fuq l-istabbilimenti tal-ikel għalkemm minkejja ċirkostanzi l-andament dan is-sajf xorta waħda kien pożittiv. Kenna spike pożittiva ħafna matul ix-xahar ta' Wissu ħabba l-impatt tal-vouchers, kenna anke min irrekordja 80% mill-beħ tiegħu ġej mill-vouchers. Daw għas-settur tagħna importanti li jintużaw għax fl-aħħar mill-aħħar ir-revenue stream huma importanti ħafna s-settur tagħna biex ngħaddu minn dan iż-żmien diffiċli li nisperaw mhux ħajdum ħafna. Il-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Fawdex, Daniel Borch, ukoll stqar li l-estensjoni ta' dawn l-iskemi ser tkun qed toffri nifs pożittiv ħafna lin-negozji għawċin. Covid Weight Supplement kienet għajnuna essenzjali biex il-kumpaniji komplu jgħixu f'dan iż-żmien u allura hija miżura pożittiva. L-estensjoni tal-vouchers sa' Ottubru żgur setejn, speċjalment f'dan iż-żmien fejn normali li tonqos il-konfidenza u l-konfidenza hija l-ixprun tal-ekonomija f'dak li jkun jekk iħossu konfidenti jkun jista' jixtri u allura hija miżura tajba